Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qed jinqeda bil-pandemija sabiex jipprova jiġbor il-flus għal Partit Nazzjonalista. Email qed jiżvela b'mod esklusiv One News u li allegatament bad Bernard Grech turi li l-kap nazzjonalista juża l-COVID-19 biex jinġabru l-flus għal Partit Nazzjonalista. Din l-email intbatet il-ħamis l-għada l-instabu 510 każijiet ta' coronavirus. Il-Gazzetta Torċa rrapportat li kienet ikkuntattjata minn diversi persuni li xejn ma niżlitilhom tajjeb il-fatt li allegatament irċivew email iffirmata minn Bernard Grech u li l-għan tiegħu kien li fil-waqt li allegatament ibeżza n-nies bin-numri ta' persuni pożittivi jitlobhom id-donazzjonijiet. L-email li One News qed jippubblika turi li din kienet mibgħuta minn Bernard Grech u fiha huwa jgħid li l-varjant m'għandux jissemma mill-Prim Ministru bħala raġuni għaliex żdiedu l-każijiet ta' persuni infettati. L-email tattakka lill-Prim Ministru u imbagħad lejn l-aħħar tal-email li kienet immirata biex ikompli jippolitiġizza il-pandemija, Grech ħalla link sabiex dawk li jirċievu l-email setgħu jħallu donazzjoni lill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista qed jissaħħaħ kuljum jekk tista' agħti l-appoġġ tiegħek illum, kiteb Bernard Grech filwaqt li talab donazzjoni li kienet tibda minn €5 u tibqa' tila sa €1,000. Fl-email Bernard Grech isemmi pajjiżi partikolari, iżda ħalla barra oħrajn li raw żieda fil-miżuri ristrettivi. Fost il-pajjiżi hemm l-Italja li l-gvern ta' pajjiżha reġampona l-lockdown nazzjonali ieħor. Din mhix l-ewwel darba li Bernard Grech ippolitiċizza il-COVID-19 fosthom meta mar fuq it-taraġġ ta' Kastilja jagħmel dik imsejħa bħala stant politiku fejn ippolitiċizza l-imwiet ta' persuni li kienu pożittivi għal COVID-19. Intant Bernard Grech qed ikompli attakka l-programm ta' tilqim ta' pajjiżna fejn issa Malta diġà tat aktar minn 120,000 doża tal-vaċċin għal COVID-19. Il-programm ta' tilqim ta' pajjiżna attakkatu wkoll l-Awstrija permezz tal-kanċillier tagħha u anke pajjiżi bħal Bulgarija. Dawn iż-żewġ pajjiżi huma mmexxija minn partiti fil-gvern imsieħba fil-Partit Popolari Ewropew. Il-grupp li fihem imsieħeb ukoll il-partit immexxi minn Bernard Grech. Sallum l-ebda esponent nazzjonalista fi Brussell ma ddefenda lil Malta f'dan l-aħħar attakk ikkoordinat li qed jgħid li Malta ħadet dożi tal-vaċċin.